Bosta persuni laqgħu l-aħbar li l-gvern se jkun qed iħallas 7 tim leave konsekuttivi għal koppji li jkunu tilfu it-tarbija tagħhom waqt itqala. Dan bħala parti mill-lat ta' proposti mill-gvern fir-riforma tal-miscarriage leave li mistennija tkun l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fid-dinja. Punt komuni li tqajjem kien dak li dan is-set ta' proposti mressaq se jkun mhux biss qed jirrikonoxxi tbatija tal-mara iżda anke tal-partner tagħha li fl-aħħar mill-aħħar hu ikun qed ibati wkoll kif innutat Amy Jo Mifsud. Ma dan il-professur u kap tad-Dipartiment tal-Ġinekoloġija Yves Muscat-Barron żied jinnota kif dawn il-proposti jinbuttaw il quddiem aktar diskussjonijiet sabiex kif rajna fl-aħħar ġimgħat in-nisa li jkunu korrew ma jibqgħux jiġu kurati fl-istess wali man-nisa tqal jew li weldu iżda jingħataw il-kura meħtieġa fi spazju adattatu separat. Hija bħaġa pożittiva għaliex mhux lill-mara biss imma l-koppja. L-istat qed jirrikonoxxi li l-koppja approvata għal di miżura voldiri kienet win-win-win situation voldiri. Irnexxielna nġibu miscarriage leave, separajna il-nisa bil-miscarriages minn nisa tqal u separajnihom ukoll outpatients. Kienet inklusiva ħafna, ħarset lej il-bżonnijiet tal-om kif ukoll tal-partner tagħha, ħarset ukoll fuq affarijiet short term u anka affarijiet long term. Philip Fenek innota kif dawn il-proposti huma ferm inklusivi e kif ikopru wkoll il-ħaddiema self-employed li b'dak imressaq huma se jkunu qed jibbenefikaw mill-istess drittijiet. Però li hemm tajjeb fiha il-miscarriage leave hija li tikkaverja wkoll propju l-self-employed. 7 ijiem huwa ħin sostanzjali wkoll. Diane Vella Muscat spjegat kif dawn il-miżuri mbuttati minn gvern laburista qegħdin verament insaħħu l-idea tal-work-life balance. Għaliex qed nirrikonoxxu issa din il-pożizzjoni immanka fl-ambitu tax-xogħol meta aħna ngħidu l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja qed narawha sseħħ fir-realtà. Ma dan Dr. Jonathan Spiteri żied jinnota kif dawn huma xhieda ta' gvern soċjali u li permezz tek wieħed se jkun inkoraġġit sabiex jibda il-proċess ta' fejqan wara dawk it-trawmi li jkun għaddew minnha. L-għonet hija policy soċjali. Hija soċjali hija xi ħaġa li qed turi lin-nies isma' aħna ħankunu bħala soċjetà qed nissapportjaw lil kull wieħed u waħda minnha meta nkunu fl-agħar żmien ta' ħajjitna. Ħatejn biex inti tibda il-proċess li tirkupra minn xi ħaġa traumatika bħal miscarriage. Sa dan it-tan Dr. Josiane Kutajjar irrimarkat kif mhux kull problema jaf tkun fid-dera. Allura dawn il-proposti mhux biss jgħinu f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġeħ fiżiku, iżda anke dak mentali u emozzjonali. Għaliex huma tirrikonoxxu kemm it-trauma fiżika imma oltre minn hekk it-trauma emozzjonali u trauma psikoloġika li tgħaddi l-koppja minnha meta jkun hemm telfa ta' dat tip għax dinha mhijiex telfa normali.